Fi Pjazza San Ġwan il-Belt Valletta kien hemm nutar u koppja żwieġ, il-protagonisti f'edizzjoni oħra tal-Arċilla, tradizzjoni li tittella fil-Karnival u li tmur lura għas-seklu 18. Din is-sena l-edizzjoni tal-Arċilla hi mill-pinna ta' Emanuel Mifsud, spjegalna li hi pjuttost differenti minn dawk ta' snin preċedenti. Nista' ngħid li hija koppja kemm differenti minn ta' snin oħrajn u minn ta' riċel oħrajn għaliex hija koppja li tista' tingħaqad f'familja u dan sar possibbli daqs sentejn ilu, ma setax isir qabel dat tip ta' żwieġ li se naraw fil-Arċilla. Element tat-teatru popolari Malti, farsa, ikkaratterizzata minn bluwa u ċajt doppju sens li żgur nisselt bis-sima fuq fom dawk li żaru l-preżentazzjoni. Kontinwament tiddomina ir-rima mbowsa li tirrifletti l-element timħabba bejn in-namrati. Interessanti l-fatt li edizzjoni partikolari tal-Arċilla għadha kontroversjali sal-lum il-ġurnata tant li kienet sors ta' bosta studji fosthom ta' Emanuel Mifsud innifsu. Kien kitibha ċertu Dun Feliċ Assis minn Bormla. U tispikka ħafna appuntu il għaliex il-doppju sens li fiha ebda Arċilla oħra laqqas tal-2016 ma jersqu leha. U dan huwa punt interessanti kif għandek bniedem li kien bażikament bniedem tal-kleru, imma li ra x'naqbad ngħid ra il-potenzjal tat-teatru popolari u ta' dan it-tip ta' umorizmu anka kif konnet ngħidu qabel bħala studju tas-soċjetà. Daħka tajba hija l-aqwa mediċina. Fi Pjazza San Ġwan innutajna li kien hemm żwieġ normali, però għajnejn ħafna li raw il-Arċilla kienu fuq ix-xhieda. Min huma? Ix-xhieda se jkunu tnejn min-nies illi għandhom ħafna komuni bejniethom u għandhom naħseb ħaġa waħda li tifridhom sew. It-tnejn kienu parlamentari Ewropej, it-tnejn imexxu minn wieħed b'mod ieħor bieħor u daw se jkunu x-xhieda li se jkunu se jiġdu għat-tieġ ta' dawn iż-żewġ arajjes. Huma ħadħli fil-Prim Ministru l-kap tal-Oppożizzjoni li wasal tard taċ-ċerimonja għax mar bir-rota. Għal min bħalissa qed jitbissem preżentazzjoni oħra tal-Arċilla se ssir Forti Sant'Angelo nhar it-Tnejn, organizzata minn Heritage Malta. Hawn wieħed se jkollu ċans jifhem l-element storiku tal-Arċilla.